kemm inni ħajja naħseb ilni nirfes dil-għadba. L-għadba tal-Gazin tal-Madonna tal-Karmnu li din il-ġimgħa qed tiġi ċċelebrata fiż-Żurrieq l-imħabba u d-dedikazzjoni li Gina għandha lejn din il-festa kienet viżibbli fil-mod li bih titkellem dwar dawn il-jiem. Dħalt bruħi f'ġismi. U s-sem tiegħi tista' tgħid li nipprova ngħin il kulħadd f'kollox fejn niġi mitluba, imma nagħtu s-sem bil-qalb. Il-festa nħobbuha, allura bil-fors l-affarijiet joħorġu mill-qalb. U ma tagħmlhomx bil-qalb hawnhekk u bis-sens li tiġi hawnhekk bħala volunteer kieku ma timxix. Gina li għandha 53 sena kelmitna dwar kif tiftakar iż-żmien li fih il-mara lanqas biss kienet tersaq lejn l-għadba tal-Gazin. Jiena niftakar il-Mister Żewġi Gianni Farrugia li għafillu kienu illi daħħal il-kunċett li jidħlu n-nisa ġodan il-Gazin, kienu ħafna tfajliet żgħar illi sabuna oppożizzjoni x'dak iż-żmien biex tara tifla dieħla l-Gazin. Jew tidħol ma' missiera, inkella m'għandekx ċans li ħadd tidħol hawnhekk. Sodisfatta stqarret li f'dan ir-rigward il-mara għamlet passi kbar il quddiem ħdejn qabel. Kien nisa, jekk pereżempju ommi trid tkellem il-missieri jekk kienu l-Gazin, kienet tkun toqgħod wara l-bib tal-Gazin, jidħol xi raġel tgħidlu għajt ir-raġel tiegħi jiġi ftit ħankellmu ma kienx trifes l-għadba dak iż-żmien. Gini wkoll il-mara tas-Sur Mast Alfred Farrugia li din is-sena qed jiċċelebra l-25 anniversarju bħala Sur Mast. ċerti affarijiet nkun nafhom inki bid-diskussjonijiet li konna d-dar. Allura speċi iktar tkun intiża fix-xogħol u mingħajr ma trid tidħol fl-istorja u veru. Ma jistax ikun li ikollok ir-raġel imdaħħal daqshekk fil-Gazin u ma tieħux daqsxejn ta' interess għax inkella inkisbiet jieħu daqqa ta' ħarta għaliex tittejnu bħalma jgħinu f'ċerti affarijiet. Żiedet tgħidilna li għalkemm il-festa tiġi darba f'sena hija tgħix u binpenn taħdem għaliha kuljum biex kull sena tkun aqwa minn oħra. Għalija jekk ngħidlek il-festa. Ħanitkellem fuq il-festa tiegħi, però kulħadd għandu l-festa tiegħu, kulħadd il-festa tiegħu l-aktar jgħid li hija sabiħa, imma jiena għalija l-festa hija ħajti. Mingħajr il-festa jiena żero.